Kollox bejn l-ewwel ta' Jannar 2012 u 8 ta' Marzu 2013 ġew impjegati xejn inqas minn 221 ħaddiem fil-Ministeru ta' Trasport u l-Infrastruttura. Fil-Ministeru għar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali u l-Ambjent l-Mararej li dak iż-żmien kien jaqa' taħt l-amministrazzjoni tal-eks Ministru George Pollucino ġew impjegati 99 ħaddiem permezz ta' Direct Order. 34 persuna minn barra fuq kuntratt u 38 persuna oħra li ġew impjegati minn barra wara sejħa mill-Gvern għall-applikazzjonijiet. Barra minn hekk ġew ingaġġati 49 persuna ma' Transport Malta u ħaddim ieħor tal-GHRC, il-Korporazzjoni tar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, li dak iż-żmien kien taħt l-amministrazzjoni tal-eks Ministru Austin Gatt. Fl-aħħar 6 xhur ta' Gvern Nazzjonalista kienu ngaġġati 639 impieg full-time mas-settur pubbliku. Jiġifieri 4 minn kull 5 impiegi kienu nħolqu mal-Gvern jew mal-kumpaniji tiegħu. Iċ-ċifri juru li miż-żieda ta' impiegi fis-settur pubbliku ammont sostanzjali minn dawn l-impiegi kienu nataw bejn Novembru tal-2012 u frar 2013. Dan ifisser li nataw fleqqet tal-kriżi politika u ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali. F'Jannar 2013 biss malli bdiet il-kampanja elettorali b'mod uffiċjali żiedu 559 impieg full-time fis-settur pubbliku.